Fix-xhur li għaddew il-periti ta' Transport Malta faslu d-disin ġdid tal-kisra bejn triq tal-Barrani ma' triq ħaltarxien lejn Ħalaxa u l-Gudja sabiex jittaffew id-diffikultajiet illi tikkawża din il-ħolqa lil dawk li jivvjaġġaw f'din it-triq arterjali minnu lejn in-naħa t'isfel ta' Malta. Qabel il-karozzi li kienu ġejjin mill-Gudja u Ħalaxa u li jkunu sejrin lejn Santa Luċija minn tal-Barrani kienu jeħlu fi traffic lights wara min ikun sejjer bir id-depp minkejja li d-dawl ikun aħdar. L-inġinier Robert Xkembri spjega kif din il-problema ġiet indirizzata. Issa ħloqna lejn dedikata għal min ġej minn Ħalaxa. U mill-Gudja li jekk il-lights ikunu ħodor f'dik il-linja tista' tibqa' dej għal Santa Luċija. L-istess sar fid-direzzjoni opposta għal min ġej minn bir id-depp biex jidħol għal Ħalaxa u l-Gudja. Qabel kien jistenna wara min sejjer dritt lejn Santa Luċija għax il-lights ikunu ħomor, issa hemm lejn dedikata li meta tkun ħarra tista' tgħaddi dritt għal Gudja u Ħalaxa. Id-disin ġdid jinkludi żewġ korsiji ġodda li nbnew f'Ġunju u nfetħu għal vetturi fil-jiem li għaddew. Fl-istess waqt Transport Malta tejbet ukoll id-disin tal-korsiji ta' din il-junction sabiex ikunu aktar sikuri. Sar ukoll titjib fil-programmar u l-koordinazzjoni ta' traffic lights f'din il-junction sabiex jonqos il-ħin ta' stennija f'kull direzzjoni. Ix-xogħol fit-triq tal-Barrani huwa wieħed minn ta' interventi li l-Gvern qed iwettaq dan is-sajf fi żmien ta' btajjel sabiex ikompli jnaqqas id-diffikultajiet fil-vjaġġar fit-toroq f'Malta u Għawdex. Il-benefiċċji ta' din il-junction bħal interventi oħrajn li għamilna f'junctions oħrajn huwa li issewwieq inaqqas il-ħin biex huwa jista' isuq minn post tal ieħor.